Insellmilkom u nistedinkom għal 25 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Namlu tagħna f'din il-festa ta' tluħ il-mulej fis-sema il-kelma sabiħa tas-salmista tela l-mulej bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Kemm l-ewwel qari meħud mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli kif ukoll l-għeluq tal-Vanġelu skont San Mark jippreżentawna din il-ġrajja ta' Ġesu li jitla s-sema. Nistgħu nsejħulu bħalma jgħidu t-Taljani il-gran finale tal-ħajja ta' Ġesu fuq din l-art. Dak Ġesu illi sar bniedem bħalna f'kollox barra dnub kif jgħid San Pawl, dak Ġesu kif jgħid San Pietru fid-diskorsi tiegħu fl-Atti tal-Apostli li għadda jgħaddi, li għadda jagħmel il-ġid ifejja u jeħles, dak Ġesu li ġie mislub midfun u qam minn bejn l-imwiet 40 jum almenu skont San Luqa wara il-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet jitla b'mod solenni lejn is-sema. U għall-gran finale l-għeluq solenni tal-ħajja ta' Ġesu fuq din l-art. Kenna nużaw kelma forsi aktar teknika. Huwa l-mument tal-eżaltazzjoni ta' Ġesu. Ġesu illi fit-tmiem il-missjoni tiegħu ta' fidwa fuq din l-art jitla s-sema u joqgħod fuq il-lemin tal-Missier għall-eternità. Imma l-ġrajja tal-absi, kif ngħidula bil-Malti, ma tiqafx hemm, mhuwiex biss l-għeluq solenni tal-ħajja ta' Ġesu fuq din l-art, imma huwa l-bidu ta' kapitlu ġdid. Huwa l-bidu tal-kapitlu ta' żmien il-Knisja. Mhux ta' bxejn illi fil-Vanġelu skont San Mark Ġesu juri x'kellha tkun il-missjoni tal-Knisja. Morru xandru l-bxara tajba fid-dinja kollha lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva, min ma jemminx ikun ikkundannat. U Ġesu jwiegħed is-sinjali, il-mirakli biex juri l-qawwa tal-predikazzjoni tal-Knisja. Fismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara, iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Ekku, l-Knisja kellha tkompli allura matul is-sekli sat-tieni miġja fil-glorja ta' Ġesu il-missjoni tal-istess imgħallem tal-istess Ġesu fuq din l-art. Kemmu sabiħ, il-mulej Ġesu jitla b'mod solenni fis-sema, imma jagħti missjoni lill-Knisja, iwedhom l-Ispiritu Santu l-festa kbira ta' Pentekoste li sejrin niċċelebraw flimkien bħala Knisja il-ħadd li ġej, u l-Knisja bil-qawwa tal-Ispirtu, bil-qawwa tal-preżenza tal-mulej f'nofsa tista' tkompli il-missjoni tal-imgħallem. Mhux ta' bxejn li San Mark jgħalek marru jippredikaw kullimkien u l-mulej kien jaħdem magħhom u jwetta il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Aħna nikkontemplawk fil-glorja tiegħek, fit-tluħ tiegħek fis-sema mulej. Għatina d-don tal-Ispirtu biex mal-Knisja kollha inkomplu il-missjoni tiegħek fuq din l-art. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.